F'kummenti mal-Gazzetta Malta Today nhar il-Ħadd, Jeffrey Pulicino Orlando qal li huwa għandu konferma uffiċjali li fil-laqgħa tal-Eżekuttiv Nazzjonalista ta' 12 ta' Lulju l-ittra tiegħu ser tkun diskussa biss bħala sempliċi korrispondenza. B'riferenza għal dan il-President tal-istess Eżekuttiv, Marta Sportelli, f'kummenti lill-Gazzetta The Malta Independent fil-ħarġa ta' tlieta, waqt li ċaħdet dak li qal Pulicino Orlando żiedet li l-Eżekuttiv se jimxi mal-proċedura tas-soltu. L-ittra ta' Pulicino Orlando qalet Marta Sportelli ser titpoġġa bħal kull ittra oħra bħala item fuq l-aġenda tal-Eżekuttiv u mbagħad ikun l-istess Eżekuttiv illi jiddeċiedi kif l-aħjar li jimxu l-qudiem l-affarijiet. Immedjata tweġiba ta' Pulicino Orlando li min-naħa tiegħu pubblika email mibgħutu lil Marta Sportelli nhar il-Ħamis li għadda minnu stess. Fl-email tiegħu Pulicino Orlando jgħid lil Marta Sportelli illi jrid jiżgura li l-kwistjoni ta' tkeċċija ta' Kakija Karwana mhix ser tkun diskussa fil-laqgħa ta' 12 ta' Lulju u dan għaliex fil-każ huwa jrid iħejji ruħu u jinforma lix-xhieda illi jrid iressaq quddiem l-Eżekuttiv. Pulicino Orlando talab ukoll gwida mingħand Marta Sportelli dwar il-proċedura illi għandu jadotta l-Eżekuttiv għar-rigward ta' dawn ix-xhieda u staqsa kemm se jkun in-numru ta' laqgħat illi ser isiru biex tkun diskussa t-talba tiegħu biex Kakija Karwana jitkeċċa mill-Partit Nazzjonalista. Waqt li jirrimarka li sal-lum għadu ma rċevix tweġiba mingħand Marta Sportelli għal din l-email tiegħu, Pulicino Orlando saħaq illi huwa iktar minn ċar id-littra tiegħu fejn qed jitlob ir-riżenja ta' Kakija Karwana fil-laqgħa li jmiss tal-Eżekuttiv ser tkun trattata sempliċiment bħala korrispondenza. Id-Deputat Nazzjonalista żied illi waqt li l-President tal-Partit Nazzjonalista għandha kull dritt li tfassal l-aħjar triq il-qudiem għal kif jimxi l-Eżekuttiv tal-Partit mhux korretti li toqgħod tilgħab bil-kliem.